Il-Pulizija investigat allegat stupru f'Pembroke minn żewġ Afrikani u resqet lill-aggressuri l-qorti tard is-Sibt wara nofsinhar. L-irġiel baqgħu jinżammu arrestati. Kien fil-5:30 tas-Sibt filgħodu li l-Pulizija ta' San Ġiljan kienu informati li allegatament Taljana ta' 30 sena inħatfet waqt li kienet fl-inħawi tal-Bajja ta' San George. Żewġ persuni, wieħed minn Niġerja u ieħor minn Burkina Faso, allegatament ħatfu lil-mara u saqu lejn Pembroke. Bl-għajnuna tal-persuni li kien hemm fuq il-post, ġiet identifikata l-vettura li kienu qegħdin jużaw dawn il-barranin u l-pulizija telqu minnu fih fid-direzzjoni indikata. Malli waslu fl-akkwati ta' Pembroke ġiet innutata vettura pparkjata bħal dik li kienet ġiet deskritta minn xi nies fuq il-post tal-inċident aktar qabel. Ħdejn il-vettura kien hemm raġel jippassiġġa li malli ra lill-pulizija ħarab jiġri minn fuq il-post iżda ġie arrestat ftit wara. Il-pulizija innotaw li fil-vettura kien hemm raġel ieħor kif ukoll tfajla. Għaldaqstant ir-raġel ġie miżmum mill-uffiċjali tal-pulizija filwaqt li sejħet ambulanza biex tieħu l-mara l-isptar Mater Dei ħalli tingħata l-kura meħtieġa peress li hija allegat li kienet ġiet stuprata. L-irġiel li għandhom aktar minn 30 sena inżammu mill-pulizija biex jassistu fl-investigazzjonijiet. Il-vittma għadha tinżamm l-isptar filwaqt li hija wkoll qiegħda tassisti lill-pulizija fl-investigazzjoni tagħha.